Pero dil-wordina kieku ma kienx ħija li qegħdin hemmhekk. Ma nafx saqsieni kien hemm xi pjanta biex nixxabbot mort nara x'inhi. U daħħalt rasi ġabejta ħmiġ ta' ċif. U daħħalt rasi u nsib dil-wordina tikol hemmhekk. U mbagħad ovvja klik klik klik. Però bis-saħħa daħħa paċenzja kbira bija, ta' meta dik paċenzja kbira ġifieri immorru posti u hija ġef stennini jew tlajn nemmu jien erġa' x-xemx. Ġifieri ikun bagħad daqshekk mhux iktar minni. Per eżempju, jien norqod kollum kif jiġi, jiena titfal ġa garbage bag norqod. Da iktar sensittiv, imma bata miegħi, mhux l-darba li. Mhux Malta biss, ġifieri. Ġalerit, u għajħan frankaw lokanda, noqdu ġar. Korfor għadna ġal-kozza ġemma sħiħa, ġifieri. Umu hekk. Xej, nħasslu ġo l-xmara biss. Ma kisa ħsiġ. Inkunu gżira sqallija fil-likudi. Fil-likud, għajn. U dan noqdu ġedik l-ar. U dil-ar kienet żar, imma mużżar xewk. Ġifieri kif tintafu fuq u da. Jidħol kollu ġedark u tqum taqalaw. Tkun fil-blat hekk. Gravel imma puntat. Jiena rqad qisni banju Marja u da l-għada vampir bajnek. Imma bis-saħħa tiegħu dorna l-islands kollha jiena u professor Dejdun u ħarġ wieħed mill-aqwa studji fuq ir-ramel tal-Mediterran plus li skoprejna ħafna ġenetika differenti ta' ħanfus il-falleja, ħanfus differenti. Anke daw kif ma jkunux imsemmin daqshekk fil-medja, pereżempju. Tal-Werdina kienet imsemmin. Tal-Werdina għamlu ħid Tal-Werdina ejwa, ma pereżempju di tar-ramel ma nafx bija. Jiddependi l-epoka li ħarġet. Mela jiena llum għandi 38. Inna nippubblikaw ċuċati, bdejna mbagħad jien l-ewwel studju mort infittex l-ewwel studju pubblikat kelli 14 sena. Tal-laqmijiet. Le, dak ħafna wara, ta' sal-laqmiet ta' San George. Imma fil-bidunet, meta konna nippubblikaw xi ħaġa kienet tkun paper, ma kienx hemm il-medja li hemm illum. L-għonet ma kontx magħruf daqs illum. Illum il-ġurnati kif jiena, skużi, nagħmel ħossu mbaxxi. L-ewwel joħroġa X ikkopja l-Y u sal-aħħar tal-ġurnata minn xi ħaġa ġejt superhero u ma tkunx vera l-istorja. Jew tkun eżaġerata jew żbaljata kemm il-darba ngħidhom mal-inqas ikkonsultaw miegħi. Jien m'iniex Arnold Schwarzenegger li ma taqbadniex. Għax ikteb li trid fuqi ma toħroġ informazzjoni ħażina. Issa, ippubblikajna mijiet ta' studji meta konna tfal, dawk l-istudji kienu joħorġu ġa paper, ġew ġa xi magazine u l-istorja tieqaf hemm. Illum il-ġurnata, meta aħna nippubblikaw xi ħaġa, pereżempju scientific paper kieku tal-Wordin fejn ħarġet propja, dik mi ħajraħħa 4 professur ta' barra minn Malta, kieku ħadd ma jaf bija. Però llum il-ġurnata kulħadd isegwi, kulħadd sensazzjoni li. Sensazzjoni kbira. L-alla x'għamel Arnold. Bum, u toħroġ. Umbat tiġi in common layman terms li tagħmel suċċess. U kważi dik tagħmel iktar ġid għax jiena at the end of the day ippubblikaj xi ħaġa ġdida x-xjenza. Importanti li toħroġ f'scientific paper. Però kemm importanti iktar lil mara tad-dar taf li isma' Malta għandna Wordina ta' Malta qed tagħmel il-ġid għandna bżonn nikkonservawha li Arnold semma Wordina ħuħ. Iktar sensazzjoni għax hawn min jgħidlek jew ma jaħmlux il-ħuħ. Min jifhem jgħidlek kemm iħobbu l-ħuħ. Fil-verità, jienu dak kemm għandna f'did-dinja, 50-60 sena oħra jekk nkunu sewwa, jekk mhux ġeġi wieġeb. Però Jeffries fungus rock cockroach ħatibqa' imsemmija sakemm jibqa' jeżisti l-bniedem, xi ħaġa eterna. Qed tifhem, u dik naħseb l-isbaħ prem li tista' tieħ bniedem ta' ġieħ kemm ħa paċenzja bija. X'kien fiha hekk distintiv dil-Wordin? Mela issa ġej il-ħamallaġni. Jien semmejt oriġinarjament biex nibxu naqra. Di hija Wordina li apparti li għandha features interessanti, però l-organu sessuali tagħha ikkomparat ma' ġisimha enormi. Fil-verità, scientific name ifisser Zombu kbir. Ġibi, għettejt, Zombu kbir ta' Jeffrey. Bil-Latin. Ovvja, bej biex nibxu naqra, bej biex intiħġieħ tal-paċenza naħabija. Għat kombo ta' daw la-fed, ma bil-Latin taf xie tfisser. Bil-Inglis, Jeffries fungus rock cockroach, għax irridu nagħtu li hija msemmija għal ġieħ il-botanist Jeffrey u hija endemika għal ġebla tal-ġeneral. Ostja. Tifhem? Dik hija s-sabiħ tal-da, inkun qed nibxu xulxin fl-istess ħin. Imma fl-istess ħin hija description
ċara, għax inti l-isem Latin huwa description tal-ispeċi. Dom għamillek xejk, ma xi ċajta ġifri. Ma jien iktar għajf. Bejn għajf. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.